Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Meta kont żgħir kelli ħafna ġugarelli u meta kont immur fil-ħanut tal-ġugarelli kont inħossni sentir bil-ferħ u kont niġi bejn ħaltejn naqbad nażel. Tfal, ejja ngħinu daqsxejn lil Żiżi. Żiżi għandha set ġugarelli u rridu nsibulhom post fuq l-iskaffa skont il-forma li għandhom. Il-ġugarelli li għandha Żiżi huma robot, dinożawru, karozza u żugraga. Mela trid ngħinu ftit lil Żiżi ħanaraw liema ġugarell se npoġġu f'liema post. B'liema se nibdew Żiżi? Żiżi f'idejha għandha karozza. Ħanaraw f'liema post se npoġġuha. Tgħid forma ta' karozza? Le, dan il-post żgur mhux ta' karozza, imma ta' xi ħaġa ikbar. Mela ħanaraw f'dan. Anqas, il-forma ma taqbilx. Iċċekkja waħdox fit-tielet post Żiżi. Iva, hawn il-karozza qablet mal-forma ta' fuq l-iskaffa. Proset. Ejja ħanaraw il-ġugarelli jmiss, id-dinożawru. Dan donnu diġà rajniha x'imkien il-forma tiegħu hux. Ekku, post id-dinożawru huwa fil-bidu net fuq l-iskaffa. Ħanaraw ftit. Fadlinna żewġ ġugarelli, iż-żugraga u r-robot, u żewġ postijiet fuq l-iskaffa. Issa jmiss iż-żugraga. Tgħid f'dan il-post? Ma naħsibx jien. Mela allura żgur li f'dan. Ekku, iż-żugraga tieħu posta. U mela allura il-post li fadal bil-fors li tar-robot. Proset Żiżi, grazzi tfal. Araw, dan is-soldat ilu għandi minn mindu kont xkejken, kont lajtu meta kelli 6 snin. Kemm il-darba kont nieħdu xi dawra bit-trakkijiet u l-karozzi. U xi drabi fi triq konna ninsertaw xi dinosawru. Imma il-karozzi u t-trakkijiet dejjem kienu jisuqu jiġru u dejjem irnexxinna nħarbu dawk id-dinosawri. U mbagħad konna morru nordu, jiena waħti, magħna kien ikollna l-ors ta' drab li kienet xtratilna nanna Pariġġ. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax sa maħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan.